Il-Partit Nazzjonalista mar lura mill-appoġġ lejn il-proġett tal-mina bejn iż-żewġ gżejjer. Filwaqt li l-Gvern huwa deċiż li jwettaq il-proġett tal-mina, din il-ġimgħa l-Kap Nazzjonalista Adrian Dalija wera biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista ma jemminx li għandu jkun hemm link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Adrian Dalija mar lura mill-appoġġ tiegħu lejn il-mina bejn iż-żewġ gżejjer għax qal id-deċiżjoni tiegħu se jagħmilha wara li jistenna r-rapporti. B'Dalija jbiddel il-pożizzjoni tiegħu ġimagħtejn biss wara li vvota favur mozzjoni mresqa mill-Gvern dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Meta naraw ir-rapporti kollha, hemmhekk irridu nitħattu biex ikunu nistgħu nieħdu deċiżjoni li ħajkollha impatt tan-numru kbir ta' snin. Bid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ikkonferma l-U-turn li għamel il-Partit Nazzjonalista meta fil-waqt li fil-Parlament b'konvenjenza vvotaw favur, issa jgħidu li jridu r-rapporti sabiex jieħdu deċiżjoni. Sewwa qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Proġett li dwaru diġà imbosta rapporti fosthom studji mħallsa minn fondi Ewropej li kienu saru taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista u li kienu konkludew li l-proġett tal-mina huwa fattibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.